Il-ġurnal awtorevoli Amerikan The Wall Street Journal faħar ix-xogħol tal-Europarlamentari Laburista Alexa Saliba favuri li ċ-ċittadini Ewropej ikollhom charger komuni għall-apparat elettroniku tagħhom. L-artiklu intitolat A Politician in Malta Forced Apple to Change the iPhone tefa' dawl fuq ix-xogħol ta' Saliba li kien strumentali biex sena ilu l-Unjoni Ewropea għaddit liġi li tirrikjedi lil manifatturi ta' apparat elettroniku ġdid li jkollhom USB-C biex jiċċarġew. Dan l-artiklu faħar l-impenn li ħal Europarlamentari Laburista li wassal biex iħalli effett fuq biljuni ta' persuni anke li lem mill-Unjoni Ewropea li wkoll ikollhom jużaw numru ta' cables differenti għall-apparat tagħhom li joħloq ammonti kbar ta' skart elettroniku. L-artiklu nnota l-influenza li kellu Saliba fl-Unjoni Ewropea e kif intqal li l-elezzjonijiet fl-iżgħar stat membru tal-Unjoni normalment ma jagħmlux differenza lil biljuni ta' nies, bil-kuntrarju li ġara f'dan il-każ. Qabel ma għaddiet din il-liġi kienu bosta manifatturi li diġà kienu bdew jimmanifatturaw l-apparat tagħhom b'din il-port, madankollu l-kumpanija ġiganteska Apple kienet għadha tuża charger differenti. Għalhekk din il-liġi essenzjalment projbiet lil din il-kumpanija milli tbieħ l-iPhone fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jekk dawn ma jkunux tat-tip USB-C. L-argument li kien ressa Saliba u li ġie notat ukoll mill-Wall Street Journal kien dak ta' charger komuni huwa sens komun, bir-riżultat se jkun li miljuni kbar ta' nies se jkollhom ħajjithom aktar faċli. This is the past and this is the present. Minkejja li għaddew ma' 10 xhur minn dan id-diskors, biljuni ta' persuni li jagħmlu usu mill-smartphone tal-Apple jew prodotti oħra se jkunu qegħdin jesperjenzaw din id-differenza b'mod tanġibbli fil-ġimgħat li ġejjin. Dan hekk kif il-ġimgħa d-dieħla mistenni li jkun żvelat il-mudell il-ġdid tal-iPhone b'dan mistenni li jkun mammar bil-USB-C. Uffiċjal li sostna li l-kumpanija ma kellha l-ebda għażla ħlif li tkun konformi ma' din il-liġi. Ma dan l-istazzjon Alexa Saliba stqar li din il-bidla issa se tkun qed isseħħ wara snin ta' resistenza mill-manifatturi. Mis-sena li ġejja l quddiem kull konsumatur u għalhekk sens komun ser ikun jista' juża charger wieħed biex jiċċarġja l-smartphone tiegħu, it-tablet tiegħu, il-laptop tiegħu, id-digital camera tiegħu b'wajer wieħed tista' allura tiċċarġja dawn il-prodotti kollha. Iktar komfort għan-nies, inqas pejjeż f'materjal li ma kenniex bżonnu u fl-aħħar mill-aħħar ukoll il-ġid li ħanħallu fl-ambjent. Fil-fatt qiegħed ikun stmati li b'din il-liġi se jiġu frankati mal-$250 miljun Amerikan li jintefqu f'chargers differenti u mal-11,000 tunnellata ta' skart elettroniku fis-sena. F'kitba fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela ukoll kellu kliem ta' tifħir fil-konfront ta' Saliba li sarraf kisba importanti li se tkun qed tħalli effetti pożittivi fil-ħajja taċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea.